nselmilkom. Illum il-ġimgħa 6 ta' Awwissu, il-Knisja tiċċelebra l-festa tat-Trasfigurazzjoni tal-Mulej, meta Ġesu inbidel quddiem l-Apostli. Nilqakom għal din il-Quddiesa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Knisja Parrokjali tas-Salvatur f'Ħallija. L-isem tal-Missieru, tal-Ibenu, tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Tiegħu narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli nċelebraw il-misteri Quddiesa fis-solennità tat-Trasfigurazzjoni tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti tiegħi, bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem.
excelsis Deo.
nitolbu. U Alla fi trasfigurazzjoni glorjuża ta' ibnek il-waħdini, int saħħaħt il-misteri tal-fidi bix-xhieda ta' missirijietna u b'mod tal-għaġeb u rejt minn qabel kif aħna nsiru tassew ulied adottivi tiegħek. Għamel li aħna qaddejja tiegħek nisimgħu leħen ibnek il-għażiż biex jistoqilna nsiru werrieta miegħu, ibnek Ġesu Kristu sidna, li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. Jien Daniel kont qiegħed inħares meta tqegħdu xi tronijiet u wieħed ċieħ fil-omor għad bil-qiegħda. Il-bisu abjad silġ u xuxtu bajda suf. Il-sna tat-tron tiegħu nar iħeġġeġ, ir-roti tiegħu, xmara ta' nar kienet għaddejja, ħirġa minn qudiemu. Eluf ta' eluf kienu jaqduh u 10,000 ta' għaxriet ta' eluf wefqin qudiemu. Il-qorti għadet bil-qiegħda u l-kodba nfetħu. Bil-lejl derli li qed nara bħal iben ta' bniedem ġej fi sħab ta' sema li baqa sejjer sa' xieħ fil-omor u tressa qudiemu u lilu ingħatat ħakma, ġieħ u saltna biex lilu jaqdi kull ġens u poplu u l-sin. Il-ħakma tiegħu ħakma għal dejjem li ma tgħaddix u s-saltna tiegħu li ma tinqeridx. Il-kelma tal-Mulej. Il-Mulej saltan u l-fuq mill-art kollha. Il-Mulej saltan u l-fuq mill-art kollha. Il-Mulej saltan ħadd jifraħ l-art, ħajfir
titriet. Għax inti l-mulej, il-fumilla kolla, il-fumilla l-lat, inti ħafna olejt. Il-mulej saltan, u l-fuq mill-art kolla. Qari mit-tieni ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżiż, aħna ma konniex qegħdin nibnu fuq il-ħrejjef maħluqa minn moħħna meta arafnikom dwar il-qawwa ta' Sidna Ġesu Kristu u dwar il-miġja tiegħu. Rajna bajnejna aħna stess il-kobor tiegħu meta hu ħa minant Alla l-Missier ġie u seb u l-leħen mitron glorjuż instema' jgħid għalih. Dan hu ibni, l-għażiż tiegħi li bih jien nitaxxaq. Aħna smajnieh dan il-leħen ġej mis-sema meta konna miegħu fuq il-muntanja mqazza u bekk għandna mwettqa aħjar il-kelma tal-profeti. Tagħmlu sewwa jekk toqgħodu attenti għaliha. Hi bħal fanal li jagħti d-dawl f'post mudlam sa ma jibda jbexbex il-jum u f'qalbkom titla' il-kowba ta' filgħodu. Il-kelma tal-Mulej. Radu ħar l-għala.
Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont Sammar. Sittijiem wara, Ġesu ħamijew lil Pietru u lil Ġakbu u lil Ġwanni. Tellaħħom waħidhom fuq muntanja għolja u tbiddel qudiemhom. Il-bisu sar abjad u jammex bdija tal-għaġeb. Ebda ħassiel fid-dinja ma jista' jġib il-ħwejjeġ bojod daqshekk. U derilhom Elija ma' Mosè jitkellmu ma' Ġesu. Qabad Pietru u qal lil Ġesu: Mallem, kemmu sew li aħna hawn. Ħantellaw 3 tinet, waħda għalik, waħda l-Mosè u waħda l-Elija. Dan qalu għax ma kienx jaf x'jaqbad jgħid bil-biża' kbir li waqa' fuqhom. Imbagħad ġiet sħaba wattietom u minn ġo sħaba nstema' leħen jgħid: Dan u ibni l-Għażiż isimgħu lilu. Minnu fih taw ħarsa madwarhom u ma raw lil ħadd iżjed magħhom ħlief lil Ġesu waħdu. Huma niżlin minn fuq il-muntanja tom ordni biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq li kienu raw qabel ma bin il-bniedem ikun qam mill-imwiet. Huma żammew kollox moħbi, iżda bdew jistaqsu lil xulxin x'kien ifisser tqum mill-imwiet. Il-kelma tal-Mulej. Il-Vanġelu ta' San Mark ipoġġi ir-rakkont tat-Trasfigurazzjoni qegħdin niċċelebraw illum propju f'nofs il-Vanġelu. Huwa l-iqsar Vanġelu li nkiteb 16 kapitlu. U fit-8 kapitlu San Mark ipoġġi din l-esperjenza straordinarja ta' Ġesu li jixduha 3 mid-dixxipli tiegħu, 3 magħżulin. Il-Vanġelu jibda bil-mamudija ta' Ġesu, m'għandux rakkont ta' twelid ta' Ġesu u ta' tfulija ta' Ġesu. Jibda mal-ewwel bit-deċiżjoni ta' Ġesu il-Mastru Daxxa ta' Nażaret li jissieħeb mal-ġgajta jitlob il-mamudija ta' ndiema li kien qed joffri Ġwanni l-Ammiet, Ġwanni il-Battista. Jitħallat magħna, jieħu fuqu il-kondizzjoni tagħna ta' midinbin għalkemm hu il-ħaruf bla teba.
li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ġwanni qiegħed jgħammet fil-wied tal-Ġordan, wieħed mill-iżjed postijiet baxxi fuq il-pjaneta li iwaslek lejn il-Baħar il-Mejjed li huwa l-iżjed post profond fid-dinja. Biex donnu jgħid jiena magħkom lest immiss il-qiegħ. Imma f'nofs l-Evanġelju Ġesu jitla fuq muntanja għolja. Muntanja għolja li diġà tibda tħares lejn għolja oħra f'Ġerusalemm, l-għolja tal-Kalvarju. Din l-għolja li aħna nafuha bħala l-għolja tat-Tabor li s-salmi ikantaw għal ġmiel tagħha li lill-Iżrael tagħtu ir-rebħa fi żmien Debora, il-profetessa. Din l-għolja hija l-għolja tal-ġmiel ta' Ġesu. Jażel tliet ċieda partikolari. Huma uħud mill-ewwel dixxipli li sejjaħ fuq ix-xtajta tal-għadira ta' Ġenezzaret jew il-baħar ta' Tiberijade. Dik il-kelma ejja warajja. Il-Pietru, il-Ġagbu u l-ħuħ Ġwanni. Kien diġà sejħilhom dawn it-tlieta biex ikunu xhieda ta' dak li għamel lit-tfajla ta' 12 sena bint Ġajru. Missiera Ġajru, wieħed mill-kapijiet tas-sinagoga, kien mar u nxteħed qarkub teħ quddiem l-imgħallem jgħidlu binti marida qiegħda tmut. Ejja fejjaqa. U Ġesu jibda sejjer fit-triq mara li kienet ilha tbagħti ħafna bit-tnixxija tad-demm, snin twal, li nefqet kollox biex tipprova tfieq u ma rnexxilix, tmiss it-tarf tal-libsa ta' Ġesu. U tfieq għax li misset it-tarf tal-mantar tiegħu. U Ġesu jkompli sejjer, jidħol fid-dar li ormajja dar tan-niket, dar tal-ilfieq, tal-biki, tad-dolur, għax it-tifla ta' 12 sena mietet. Jgħidilhom dik rieqda, jibdew jitku bih il-koll il-barra. U jidħol ħdejn din it-tifla ta' 12 sena ma' omma u ma' missiera Ġajru u ma' dawn it-tliet dixxipli, ma' Pietru, ma' Ġagbu u Ġwanni. U jgħidilha joħodha min idea, jgħidilha talita kum, tfajla qiegħed ngħidlek U tfajla teġa' lura lejn il-ħajja. Tqum bil-qiegħda fis-sodda u jgħidilha lill-omma għatija x'tiekol. Kienu xhieda tal-qawwa ta' Ġesu. U semgħu wkoll il-Ġesu jistaqsihom 6 ijiem qabel dan il-ġrajja ta' Trasfigurazzjoni, imma intom min tgħidu li n-nies min jgħidu li jien? Wieħed mill-profeti, Ġwanni l-Battista li kienu qatluh diġà. Imma intom, jaqbes Pietru, inti li ben ta' Alla, inti l-Messija. Mhux id-demm u l-laħam għal-Megdan imma missieri li hu fis-smewwiet. U 6 ijiem wara li dawn it-tlieta itellagħhom miegħu fuq l-għolja tat-Tabor. Waqt li qed jitlob wiċċu isir jiddi bħax-xemx, il-biesu abjad bħad-dawl. Kemm hi ħaġa sabiħa li aħna nifhmu
li huwa diffiċli ħafna għal l-evanġelisti jispjegaw din l-esperjenza. Il-biesu jgħidilna San Mark sar abjad u jammex bdija tal-aġeb. Ebda ħassil fid-dinja ma jista' jġib ħwejjeġ bojot daqshekk. Smajna lil San Pietru fit-tieni qari tal-festa tal-lum jispjega x'kienet din l-esperjenza għalihom. Aħna ma konniex qegħdin nibnu fuq ħrejjef maħluqa minn moħħna meta rrafnikom dwar il-qawwa ta' Sidna Ġesu Kristu, dwar il-miġja tiegħu. Rajna bajnejna aħna stess il-kobor tiegħu meta hu ħaminant Alla l-missier ġieħ u seb. Ejjew niftu ftit xi kliem juża San Pietru wieħed mix-xhieda tat-Trasfigurazzjoni biex jipprova jispjega din l-esperjenza. Aħna rajna il-qawwa ta' Sidna Ġesu Kristu. L-essenza tal-miġja tiegħu. Rajna bajnina stess il-kobor tiegħu, is-sebħ u l-ġieħ moti lilu mill-missier. Dawn huma kliem li jippruvaw jiġbru l-esperjenza tat-Trasfigurazzjoni. Ma Ġesu jidhru ir-rappreżentanti ta' dak kollu li huwa il-kelma ta' Alla lil poplu tiegħu, il-liġi u l-profeti, Mosè u Għalija. Il-qudiem Ġesu stess, u jirrepeti wkoll l-Apostlu missierna, jinsisti li l-qofol tal-liġi u l-profeti li jirrappreżentawhom Mosè u Elija huwa l-kmandament tal-imħabba. U nistgħu ngħidu meta aħna nħarsu lejn ix-xena tat-Trasfigurazzjoni, aħna naraw is-sintesi tal-kelma ta' Alla lina, il-liġi u l-profeti li qed jiddialogaw ma' dak li huwa l-imħabba magħmul bniedem. L-iben ta' Alla li huwa mħabba magħmul bniedem. U għalhekk fit-tmiem tar-rokkontana llum Ġesu quddiem ix-xhieda magħżula jinstab waħdu. Mosè u Elija m'għadhomx jidhru. Huma li kienu beżanin quddiem din ix-xena, quddiem din l-esperjenza, iħossu lil Ġesu magħhom. Imma isibu lilu, għax min għandu lil Ġesu għandu kollox. M'għandu bżonn l-ebda ċavetta oħra biex jifhem ir-realtà u jgawdi il-ħajja ta' nies. Imma għaliex kien hemm bżonn din l-esperjenza? Għaliex Ġesu rrid li jkollu mhux biss ix-xhieda tal-Antik Testament il-Mosè u Elija, tal-glorja tiegħu li tiddi fil-ġisem tiegħu ta' bniedem, imma wkoll li tliet dixxipli. Għaliex rid jagħtihom sinjal tal-qawwa tiegħu mhux biss fuq il-mewt għal ftit, wara kollox it-tifla ta' Ġajru veru mietet u Ġesu reġġaħħa lura mill-mewt, imma xi darba mietet ukoll. Imma rid iħares lejn wiet ieħor. Ir-rakkont tal-Vanġelu ta' San Ġwan, ta' San Mark, jibda mill-fondoq tal-wiet tal-Ġordan, imma jħares lejn il-qabar, lejn il-qabar vojt. Imma mill-għolja tat-Tabor iħares ukoll lejn l-għolja tal-Kalvarju. Għandna l-wiet tal-Ġordan, il-qabar fil-ġnien, il-qabar ġdid li ħadd ma kien indifen fih. U bejn dawn iż-żewġ abbissi, l-abbiss tal-umiljazzjoni tad-dnub
u l-abbiss tal-mewt hemm iż-żewġ għoljiet tat-Tabor u tal-Kalvarju. Għax il-Kalvarju ma jagħmilx sens mingħajr it-Tabor u t-Tabor ma jagħmilx sens mingħajr il-Kalvarju. San Iljun il-Kbir jgħid Ġesu kellu bżonn ineħħi mis-salib in-niggieża tal-iskandlu. U għalhekk quddiem xhieda magħżula huwa wera l-glorja tiegħu. Mittidu lejn dik it-tifla u fejn jaqa' kif mittidu lejn id-dixxipli beżanin biex jagħmlilhom kuraġġ. U jisimgħu leħen il-missier misħaba dan u ibni l-Aziz isimgħu lilu. Il-kelma tal-missier taqbel ħafna mal-kelma tal-Omm għax Sitna Marija fit-tiġ ta' Kana mument ieħor fejn Ġesu juri l-glorja tiegħu lid-dixxipli tgħidilhom għamlu kull ma jgħidilkom hu. Isimgħuha il-kelma tal-Omm. Għamlu dak li jgħidilkom Ġesu. Isimgħuh leħen il-missier etern. Dan hu ibni l-Aziz isimgħu lilu. Ovvjament, aħna l-Maltin nifhmuha di għax ommok mitċokon tgħidlek isma' minni, mhux biss li minn waħda jidħol u l-oħra joħroġ, mhux kwistjoni biss ta' udit, imma ta' ubidjenza. Ma semax minni, xiġifieri, ma bdinix. Sema minni u swili ta' ġid, dik il-glorja tal-Omm. Meta l-bint tisma' minna, tobdija timxi fuq il-vuċi tal-imħabba tagħha. Ġesu jagħmel kuraġġ lid-dixxipli. Imma jkellilhom fuq xi ħaġa ikbar ħafna minnhom. Tom ordni huma l-iżlim mill-muntanja biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq li kienu raw qabel ma bin il-bniedem ikun qam mill-imwiet. Imma xi tfisser di li tqum mill-imwiet? Xi tfisser? Huma żammew kollox moħbi, imma bdew jistaqsu lil xulxin x'kien ifisser tqum mill-imwiet. Din hija mistoqsija li aħna wkoll iridu nagħmlu fil-festa tas-Salvatur. Għaliex tkun ħasra kbira lina jekk aħna ngħixu ħajjitna. Donnu din il-ħajja biss tot. Donnu jiena għandi din il-ħajja biss, allura rrid nagħmel kollox fiha, irrid nkun kontent bil-fors fiha. Mhux qed ngħid tgħix ħajja ta' tbatija biex imbagħad tmur il-ġenna. Imma tgħix ta' nies minn issa għax inti qiegħed fl-għadba ta' ħajja li ma tispiċċa qatt. U minn hawn tibda tinseġġ in-newl li jwasslek għal ħajja ta' dejjem. Għax il-qawmin mill-imwiet huwa dak il-bieb miftuħ fid-destin tagħna. Il-ġenna maħluqa għalija u għalik. L-infern maħluq għax-xitan mhux għalija u għalik. Mhux id-destin tiegħi u tiegħek, immur jekk irrid. Jekk ngħidlu jiena one way to hell jekk jogħġbok. Imma jekk jiena ngħidlu għatini l-grazzja li ma ninfiret qatt minnek. Minkejja d-nubiet tiegħi, minkejja d-djufija tiegħi, minkejja xi taffiġa l-ewwel hemm, nitolbu ilu din it-talba lis-Salvatur. Għatini l-grazzja li ma qatt ma ninfiret minnek, li nħoss fuqi it-tabtiba ħelwa fuq spallejja tal-id imqazza tiegħek. Li fuq it-Tabor tittajjar il-fuq jew tilqa l-imħabba tal-missier, imma li fuq is-salib inti issammart għalina. Jiena nixtieq li segwu miegħi is-sunett
li qed noffri din is-sena. Ispiratni dik it-tabtiba tal-id ta' Ġesu li mhux biss qajmet it-tfajra ta' Ġajru quddiem it-tliet ċieda, imma wkoll tagħmel kuraġġ lid-dixxipli li beżanin quddiem il-glorja ta' Ġesu ikomplu jikkonfondu ma' xi tfisser tqum mill-imwiet. Nistgħu timmaġinaw kif kienu jirrakkontaw l-esperjenza wara li Ġesu miet il-mewt ta' ħarxa fuq is-salib u qam rebbieħ fuq il-mewt. Kien diġà qalilna meta fuq l-għolja Quddiesa aħna smajna leħen il-missier u rajna il-glorja u l-ġieħ li ta' lill-Ibnu. Fuq l-għolja tat-Tabor isaltan is-sliem u jitla li mallem ifittex il-kwiet ma' tlieta minn sħabu, isegwu bla kliem, jiftakru fit-tfajla li rat mill-imwiet. Fit-talba ta' qalbu jsir kollu dija u ħarstu ħanina tintrefa' il fuq. Mosew Elija bil-ħrara monija jitkellmu bimħabba fuq ġrajiet it-tluq. Il-kelma ta' Għoża tinstema ma' sħab. Salvatur, nagħtu lil xulxin u lil oħrajn wirja sinċira li aħna komunità ta' fidi, tama u mħabba. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Għal-mejtin rabatna kollha biex fil-ħnina tiegħek tagħtihom li jieħdu sem fil-festa tal-liturġija ta' dejjem fis-sema. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Ilqa nitolbuk, Mulej, dawn it-talbiet li ġejjin mill-qalb sabiex fuq il-passi ta' Ġesu Salvatur din il-parroċċa tkun komunità nisranija skont qalbek biħsieba dejjem lejn is-sema fejn mar qabilna ibnek li għajxu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-ġabra li se ssir illum hija wkoll l-ispejjeż tal-festa ta' ġewwa tas-Salvatur li ovvjament din is-sena wkoll għat-tieni darba minħabba ċirkustanzi il-Knisja ma ħarġet l-ebda envelope għal ġbir u ma saret l-ebda attività ta' fundraising u għalhekk kollox jiddependi mill-ġbir fil-Knisja. Grazzi. Oh
nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Quddies Mulej id-doni li qegħdin nofrulek ġieħ it-trasfigurazzjoni glorjuża ta' ibnek il-waħdini u bid-dawl tas-sebħ tiegħu naddafna minn kull teba ta' dnub bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżuħaj lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej missier Quddies Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U wera l-glorja tiegħu quddiem xhieda magħżula u mela bdija qawwija u sabiħa il-ġisem ta' bniedem li kellnu bħalna biex is-salib ma jkunx ta' tfixkil għad-dixxipli u biex juri li fil-ġisem kollu tal-Knisja kellha sseħħ fil-milja tagħha il-glorja tal-għaġeb li teret tiddi fir-ras tagħha Kristus innifsu. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu lill-kobor tiegħek. Quddies tas-sewint Mulej, inti lajn ta' kull dusija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa rat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u qed taqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Ommalla Marija, mal-arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' Mosè u Elija u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu laqda li jint trid fiha, int li tajxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
fuq l-olja tat-Tabor jisħaltan islim u jitla li mallem ifittex il-kwit matli ta' min sħabu jisegwu bla klim jiftakru fit-tfajla li rat mill-imwit fit-talba ta' qalbu jisir kollu dija u ħarstu ħanina tintrefa il-fuq Mose u Elija bil-ħrara monija jitkelmu bimħabba fuq ġrajiet itluq il-kelma ta' Uzza tinstema ma' sħab tfakkarna li liben u l-għaxqa tal-ġmil itlita min sħabu jinxteħtu fit-trab tibżawx u kif messom mettidu fis-slim Ġesu ħanin tana mittidek għalina erfana f'dissija b'dik arstek ħanina nitolbu. Itqarbina bl-ikel tas-sema mulej tbiddilna fi ġbija ta' dak li intrid turina ġbija tiegħu fit-Trasfigurazzjoni glorjuża. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li għajxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Eccellenza, Kappellan, Sinjuri, il-Kunsill Lokali illum iddeċieda minn fondi li għandna l-kultura biex intaffu ftit mill-ispejjeż lill-parroċċa, kif semma l-Kappellan, għandu proġett li se jirrestawra xi 3 inkwatri li kien hemm fil-Knisja tal-Bellija, kif nafu aħna ġoħallija, u l-Kunsill għandu xi fondi għall-kultura dis-sena ma stajniex nagħmlu attivitajiet fil-pubbliku u barra u ħsibna li ngħinu l-għaqdiet tar-raħal, inkluż il-parroċċa. U llum qed nofru 4,000 euro biex il-Kappellan itaffi. Nuta żgħira bil-qiegħda kemm ngħid kelma ta' grazzi. L-ewwel nett nixtieq nirringrazzja lil Monsinjur Arċisqof li bħal dejjem oġbu imexxi dan il-pontifikal tal-festa tas-Salvatur li għalina huwa pjaċir u onur. Napprezzaw u nirringrazzjawh u nitolbu għalih. Nixtieq nirringrazzja lil kull min tasem min mod u min ieħor biex dawn il-festi b'mod limitat veru imma rnexxew ukoll. Nixtieq nirringrazzja l-Sur Sindku u l-Kunsill tal-għajnuna li jagħtina kemm ir-restawr taż-żewġ lanterni tat-Suntier, kemm ta' donazzjoni li qed jagħtina llum biex jiġi restawrat wieħed mill-kwadri ta' Francesco Zara li kienu fil-Knisja tal-Bellija kif iddeskrivejt anke inti,
u issa li se jsibu postom hawnhekk fil-Knisja Parrokjali. Il-qudiem meta mbagħad din il-Knisja tal-Belija tiġi restawrata anke bl-istess inizjattiva tiegħek bħala kunsill jitpoġġew imbagħad kopja tal-istess pitturi. Nixtieq nirringrazzja wkoll il-Fond Kawżi Ġusti għad-donazzjoni sabiħa li tawna ta' 25,000 biex bekk seta' jibda il-proġett tar-restawr tal-Ordni l-Antik tal-Knisja Parrokjali li se jkun inawgurat jekk Alla jrid is-sena d-dieħla. Fl-aħħar nett nixtieq nirringrazzja lilkom ilkoll li mhux biss fi żmien tal-festa imma dejjem tgħinuna bid-donazzjonijiet tagħkom. Bekk jekk Alla jrid miex iġmielu x-xogħol tar-restawr u manutenzjoni tal-kopla u l-lanterna minn barra, bil-bdil ta' twieqi tal-lanterna u bil-installazzjoni wkoll tal-kalamita ġdida għall-Knisja. Grazzi lil kulħadd tal-apprezzament li turuna, nawgura il-festa tajba lilkom kollha u l-dawk kollha li qegħdin isegwuna wkoll minn fuq it-televiżjoni. Grazzi u awguri. Kristu Salvatur iberikna lkoll. Il-Mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Morru fil-paċi ta' Kristu.